Il pace Marco. Poggio l'intenzione di sta con Frigilein il Madonna. Nofro dan il rosario al conversione ta dinia. Al knisia bix la bort ma jitħol f'pajizna. Allaqda fil-familji u għal dawk li huma morda fid-djar u fl-isptarijiet u dawk li għandhom xi mard kroniku. Fisem tal-Messir, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tana, isma tal-tana, Ġesù, ul-ġenna l-erwih kolla, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nofru l-ewwel misterju tad-dawl. Naħsbu f'meta sidna Ġesù Kristu tammet minn Ġwanni fix-xmara Ġordan. Ġesù ġi fix-xmara Ġordan biex jitammet minn Ġwanni. Li ma ridx jagħmlu qallu jien jeħtieġ li nitammet minnek u inti ġej għandi. Wieġeb Ġesù. Ħanagħmel jien issa għax hekk jixraq li aħna nagħmlu kull ma hu sewwa. Malli tammet Ġesù tela malajr mill-ilma u ara nfeħtu ismewwiet u ra l-Ispirtu Santu ġej fuqu bħal ħamima. U leħen mis-sema n-sema jgħid, danu ibni l-maħbub li bih nitgħaxħa. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija l-Arusa l-Maħbuba tiegħek. Ave, ave, ave Marija, ave. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, li tkun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsa dakalium għatina llum, afrilna dubitna bħalma naħfru l-ħati għalina, la ddaħħannix jittiġri, iżgħar l-iska mid-dinja minn. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija n-malej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issoħ fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija. Il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issoħ fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija. Il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issoħ fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issoħ fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-malajmijak. Imbirak inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-malajmijak. Imbirak inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-malajmijak. Imbirak inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-malajmijak. Imbirak inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-malajmijak. Imbirak inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Gloria l-missiru l-liben, u l-spirtu s-santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqa l-dejjem ta' dejjem, amen. Orina l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, ġesu trilet għalina, rikitu bnidat għanna. O ġesu tijie, għafrinna d-dobitna. Għarisna minnar tal-infern, uġġenna l-erbiħ kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżon taħnina tijie. Fit-tieni misteru tad-dawn naħsbu f'meta Sidna Ġesu Kristu biddel l-ilma fl-imbit fit-tix ta' Kana u hekk wera li hu kien liben tal-la. Qalilhom Ġesu, imlew il-ġarar bl-ilma u mlewhom sa xfar. Qalilhom Ġesu, ħudu issa minnu u newluh lil-kap tal-mejda. Wara li dak daq l-ilma mibdul f'imbit ma kienx jaf minn fejn ġi, għad lill-qaddejja kienu jafu. Għalilhom li kulħadd iservi l-imbit it-tajjeb fil-bidu u mhux fl-aħħar, dan kien l-ewwel miraklu ta' Ġesu li bih wera s-seb tiegħu. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permess tal-interċessjoni qawwija tal-qalb Immakulata ta' Marija narus għall-Maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Marija, Ave. Ave Maria. Missirna l-inti fismewit, itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semgħek daħ l-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru mil-ħati għalina, għaddaħħanniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-dinja minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-lokalina mit-imbi, il-soffissija tal-mewtana għammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Perché ti foste in nessa, un bere che il frutto al giufti è Gesù. A te, Savario, ma la tlopalina mette in me, e soffessia tal lontana. Sle malik, Maria, per grazia memlia, al mulei mie. Perché ti foste in nessa, un bere che il frutto al giufti è Gesù. A te, Savario, ma la tlopalina mette in me, e soffessia tal lontana. Gloria del Messero, lele ben. Lele Spirito Santo. Maria Santissima, Urina Lintiomna, Alix Mataltana, Gesù Twile Talina, Ritucumbni Dempana, O Gesù Tie, Afrinad Novitna, Harisna Minar Talinfern, Ulgenna Lerwe, Colla Specialmen Dauk, Landom Son Talnina Tie. Fittiret Misteru Taddaul Nasbu, Fmeta Sidna Gesù Cristo, Habbar Issarna Talla. U sejja għall-indiema. Wara li qabdu lil-ġwanni, Ġesu ġi fil-Galilea ixanda lil-bxara talla u jgħid: intem miżmin u waslet is-saltna ta' Alla. Indmu u emnu bil-bxara t-tajba. Wara xi żmien Ġesu reġa' daħal f'Kafarnafaw u nstema li kien id-dar. Hemm inġemgħu ħafna nies mill-bogħod li ma kienx baqgħu wisa lanqas barra l-bieb. Ġesu beda jxandrilhom it-tagħlim. Eja Spiritu Addis, eja per mezza l'intercessione awija tal-Alpe Immacolata ta' Maria, la Rusa Mahbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Missierna li inti fismi wit jitqaddes ismek, tiġi saltnadek. We kun li trident kif fis-sema hekk da fl-art. Qobsa ta' xogħol huma tgħidna llum aħfrilna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deli jammin. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija u l-mulej miegħek u mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi. Issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija. Ul-mulej miegħek, u mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek, u mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Isni malik Marija, bigrazzja int mimlija, ul-mulej miegħek. U mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mit-tibbi, issa fissija tal-lutana. Gloria del Messiru del Ben, o del Spirito Santo, che fin mel bidu issa o dejem, o yibqal dejem ta dejem, amen. Maria Santissima, uri li ti omna, malik isma talbtana, Gesù li twile talina, ritikum bnidem panna. O Gesù te, afrinna dnubitna, harisna minnar tal-infen.
Uġġenna l-erwih kolla speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba misterju tad-dawl, naħsbu f'meta sidna Ġesu Kristu tbiddel u wara l-glorja tiegħu li tliet apostli fuq il-muntanja Tabor. Ġesu ħamijaw il-Pietru, il-Ġagbu u l-Ġwanni, tellaħħom fuq l-olja u tbiddel quddiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-bisu saru bojot bħas-silġ. Deru wkoll Mosè u Elija jitkellmu ma' Ġesu. Pietru qabatu qal lil Ġesu: Mgħallim, kemm Mosè u li aħna hawn? Imma sħaba qattithom u minna ħareġ leħen jgħid: Danu ibni l-Maħbub, lilu isimgħu. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-Arusa l-Maħbuba tiegħek. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Missilna li jinti fismewit, jitqaddis ismek, tiġi sardnati, ikun rititin kif is-sema waqda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għadina l-lum, għafrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit tiġri bizda ħlisna mid-denja me. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, il-soffissija tal-lontana me. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, il-soffissija tal-lontana me. Slim għalik Marija, bil grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, il-soffissija tal-lontana me. Slim għalik Marija, bil grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lobalina mit-imbi, is-soffissija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missieru lill-Iben, u lill-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen.
Maria Santissima, urina linti omna, alicis mataltana, Gesù tui letalina, ritecumbni idem panna. O Gesù tie, affrinnad nobitna, harisna minnae tal infern, ulgenna l'erve a colla, specialmente dau cliandom zon tal hand. Filhames misteriu tad daul nasmu, fmeta sidna Gesù Cristo a fl'Eucaristia, pala tifkira talait. Wat li kienu edin jieklu, abad Gesù vilhobs, birgu, kisru, utali d-disciple tijaw u qal, hudu u kulu, dan u ġismi, mbat abat il-kalċi bl-imbit, ratti l-ħajl, tawlu u qal, ixorbu minnu l-kol, għax dan u għademmi, tal-aqda, li jixxerri tal-ħafna u għal-mafra tad-nubit, għamlu dan tifkira tijaj. Eja spiritu addis, eja permezz tal-intercessjoni awija, tal-qalb immakulat ta' Marija, la rusa mahbuba tiegħek. Ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija. Missirna, l-inti bisma witi, għaddis ismi, iġi sardnatik. Kun li titin bis-sama ejta fl-art. Ħobżna ta' kol-jum mad-dinna llum, affrinna dubietna bħalma nagħmluha kjadina, jina taħannix fil-iġri fiqrasisna mid-dejna jammin. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek ġisu. Għaddisa Marija Malla, tlokalina mit-imri, is-soffissija tal-mewtana min. Gloria lill-Missieru lill-Iben, u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu jisaw dejjem, u jiqal dejjem ta' dejjem, amen. Salve Regina, Mater Misericordie, Vita Dulcedo, Espres Nostra Salve, A te clamamus, exules filii Eve, A te suspiramus, Gementes et flentes in a lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictus fructus ventris tui, nobis, post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria.
skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti fismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-semgħek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, offrilna dubietna bħalma naħfru minn ħatja lina, la tdaħħalniex fi tiġbik, iżda nisja miżenija minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija, malla tlopalina mit-imbik, jissot fissija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammin. Tleta Ave Marija ta' discerniment mill-Knisja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija, malla tlopalina mit-imbik, issot fissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija, malla tlopalina mit-imbik, issot fissija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija, malla tlopalina mit-imbik, issot fissija tal-mewtana minn. Nitolbu għall irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Natalija tal-Madonna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qajt tal-tana. Kristu il-qajt tal-tana. Missir etern Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu mqaddes Alla. Henna lina. Il-nita mqazza Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itloqa lina. Imqazza Malla. Itloqa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbin. Itloqa lina. Om ta' Kristu. Itloqa lina. Om tal-Knisja. Itloqa lina. Om tal-Grazzja tal-Alla. Itloqa lina. Om liżjed Safja. Itloqa lina. Om liżjed Nadifa. Itloqa lina. Ommu Verġni. Itloqa lina. Om Bladeba. Itloqa lina. Om li tistħu ilha l-imħabba. Itloqa lina. Om tal-Aġem. Itloqa lina. Om tal-Parir it-Tajjeb. Itloqa lina. Om ta' min ħalaqna. Itloqa lina. Om ta' min salvana. Itloqa lina. Xebba kollha għaqad. Itloqa lina. Xebba li tistħu ilha kull qima. Itloqa lina. Xebba li tistħu ilha kull foħrija. Itloqa lina. Xebba kollha seta. Itloqa lina. Xebba kollha ħnina. Itloqa lina. Xebba dejjem marbuta Malla. Itloqa lina. Mera tal-Qdusija. Itloqa lina. Tron tal-erf. Itloqa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itloqa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itloqa lina. Amara ta' kull grazzja. Itloqa lina. Amara ta' kull Itloqa lina. Guarda mistika. Itloqa lina. Torri ta' David. Itloqa lina. Torri ta' Laborju. Itloqa lina. Dar ta' Deb. Itloqa lina. Arka ta' Rabta Ġdida. Itloqa lina. Bib ta' Sema. Itloqa lina. Kewba ta' Filodu. Itloqa lina. Saħħa tal-Morda. Itloqa lina. Kien tal-Mitinbin. Itloqa lina. Marax tal-Ibni Ktin. Itloqa lina. Ajnuna tal-Insara. Itloqa lina. Sultana tal-Anġli. Itloqa lina. Sultana tal-Patriarchi. Itloqa lina. Sultana tal-Profeti. Itloqa lina. Sultana tal-Apostli. Itloqa lina. Sultana tal-Martri. Itloqa lina. Sultana tal-Konfessuri. Itloqa lina. Sultana tal-Vergini. Itloqa lina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itloqa lina. Sultana mnisla minn Alla u Entebha. Itloqa lina. Sultana mtella s-sema. Itloqa lina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itloqa lina. Sultana ta' Borg Nadur. Itloqa lina. Sultana tal-Eukaristija mqazza tad-dinja kollha. Itloqa lina. Sultana tal-Familja. Itloqa lina. Sultana tal-Paċi. Itloqa lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħedna lina. Ismana nitolbuk mulej. Tlopalina. O Alla, inti li rrid li mitħabbira tal-Anġlu li ben tiegħek isir bniedem. Fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għadina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjuna mid-dar tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen.
San Michele Arcangelo, with la lina fitta vida, ponente la inuna tana contra il hasen, with la sista città, e rasu alla nitol buc bel herba, quinte l'acqua foste taglia tassema, e fa bel agua talla fil irta l'inferni città, o l'esperte zena l'ohra, lì gerreo fit dinia a tel fin taler, amen.